Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għandu test ieħor qudiemu wara dak li ġie żvelat li Jason Azzopardi li huwa politiku ċentrali fil-Partit Nazzjonalista ma ddikjara xi dħul għal fini ta' ħlas ta' taxxi. Dan intqal mill-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield waqt konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Laburista l-għada li One News vela kif Jason Azzopardi huwa membru ieħor tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li għandu l-vizzju li ma jiddikjarax il-flus li jaqla. Il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield qal kif Azzopardi li diversi drabi jgħid lin-nies biex jirriżenjaw u jattakka lin-nies hekk kif kull darba li joħorġu fatti dwaru jew xi ħadd jistaqsi dwaru jibda jattakka n-nies biex mingħajr ħibeżza ħalli tinħeba l-verità dwaru. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex partit kredibbli għaliex ma tistax tkun kredibbli meta fil-qalba tiegħek għandek nies bil-kondotta bħalma hi ta' Jason Azzopardi, illi huwa mażra ma' Bernard Grech. Kien mażra mon Simon Busuttil, mażra mon Adrian Delija u mażra ma' Bernard Grech. U issa n-nies jistaqsu x'se jagħmel Bernard Grech Jason Azzopardi. Glenn Bedingfield fakkar kif meta Jason Azzopardi kien politikament responsabbli mill-artijiet kien hemm l-iskandli tal-Lavinbraw u l-iskandlu tal-Fekruna fost oħrajn. Il-konferenza l-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-Ministru Clayton Bartolo li qal kif il-Partit Nazzjonalista ma jistax jittieħed bis-serjetà fuq il-governanza tajba u trasparenza. Il-Ministru Bartolo qal kif huwa tassew ironiku li l-aħħar żewġ kapijiet nazzjonalisti u s-sanka Jason Azzopardi m'għamlux dak li kull ċittadin mistenni jagħmel. Qal kif Bernard Grech għandu test ieħor qudiemu wara li falla fit-testijiet ma' Stephen Spiteri, Adrian Delija, Herman Schiavone u Kristi De Bono. In-nutli iparla ħafna Bernard Grech u mbagħad ma jħux azzjoni. In-nutli jibqa' jipprova juri li hu kapaċi jmexxi meta fil-verità mhuwiex kredibbli. Il-veru każ ta' oqbra imbajda. Il-Ministru Clayton Bartolo semma kif bil-kontrarju tal-Partit Nazzjonalista, Gvern Laburista taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela għamel diversi riformi fil-qasam tal-governanza tajba u favur it-tisħiħ tas-saltna tad-dritt.